Ħadd ma jemnek. Dan kien il-kliem li bih Doris Fava tiddeskrivi l-uġieħ li ta' kuljum ikollha tissapporti u riżultat ta' dan wassala biex tbiddel fehmta dwar l-użu tal-kannabis għal skop mediċinali. Mal-ewwel wild tagħha madwar 21 sen ilu, Doris saret taf li kellha bżonn proċedura medika minħabba artrite f'onqa. Ftit wara beda jaqbad uġieħ kbir ma' ġisimha kollu. Hemmhekk il-konsulent li kien qed jinvesta għarrafa li kellha wkoll il-kundizzjoni tal-fibromyalgia, kundizzjoni li ġib magħha ġieħ ħwejja kbira li għalihom m'hemmx fejqan. Kien jinvestani kważi kull xahar, qalbi b'kollox u qalli inti għandek il-fibromyalgia qalli sinjura. Għatlu ma dina fiex tikkonsisti, għatlu kemm jimmiġuha. Għalli poġġu mal-mejda, għalli intu żewġek u tfal u wara titkellmux fuqha. Għalli għax dina tneħħi nuqqas ta' saħħa, ħadd ma jifmek, ħadd ma jemnek, jintnef holiday, jintnef aħlon, ikollok ħafna spazim mal-muskoli. Barra minn hekk Doris tbati wkoll minn nerf maqrus f'onqa li kull ma jmur qed jagħmilha diffiċli wkoll biex din saħansitra titkellem. it-trattamenti li għaddit minnhom u t-terapija li rċevit huma varji, madankollu tibqa' ma ssibx mistrieħ. Għamlu l-ħruq għalli s-senjura jkolli weġġa għatlu il-imbati tħabbix rasi. Anki l-pain clinic, dawn l-injections fil-korn, dawn l-injections fuċċija u l-aħħar waħda li ħadd hemm minni purgatorju u ma ċċaqlaqx. Meta rajt li daw issa l-injections laqaset jaħdmuli, daħħalli qisu vibration hawn, erba' tas-cervical, qed imbagħad dan kollu jiena x'ħanaqbad nagħmel. Għamlet sagrifiċċji kbar matul ħajjitha biex tieħu ħsieb li żewġ tfal tagħha u llum li kibru għandha dispjaċir kbir li ma tistax tgawdi aktar ħin magħhom minħabba li tkun muġuha wisq. Hija saħqet li qabel hi kienet tiskerraħ l-użu tal-kannabis għax għalija dejjem kienet droga, madankollu meta rat l-ammont ta' mediċina li kellha tieħu bl-ebda titjiba l-aħjar, illum ittenni li jekk il-marwana medika tista' tgħinha tgħix ħajjitha b'mod normali m'għandix tiġi mċaħda minnha. Hekk kienu huma ħajużawha bħala mediċina u inti tieħu d-doża bħala mediċina almenu forsi norqod bil-lejl. Jiena nagħmel il-jir indur mal-kmamar, ir-raġel nisimgħu jiriqet all right ma nqajmux, għas kultant nista' nerfa' l-mak tat-te jiena. Issa daqqa bin-nervituri u oħra bil-muscles.